Din id-darba mhux se nitkellmu fuq nies ta' importanza, magħrufa jew ta' ċertu grad, imma fuq bniedem sempliċi. Ħajjat li kien jgħix ħajja sempliċi u li kiteb dan il-kont. Il-Ħajjat kellu martu, ħajjata wkoll. Il-kont. L-ewwel data li nsibu fih hija s-sena 1715. Dan il-kont jinsab fost l-arkivji ta' dokumenti u manuskritti fid-dar famuża tal-Belt magħrufa bħala Casa Rocca Piccola, li kien fetaħ għal pubbliku l-Markiż Nicolas de Piro. Jekk inħallu ftit l-immaġinazzjoni timraħ, insibu lil Ħajjat li qed flimkien ma' martu jikkomponi l-kont li kien ser jibgħat. Ad 15 aprile 1715. Tajba din, kollox bil-15, bil-15. Ora ssib xi deċmi. Deve per avergli fatto un giustacor vesta e braghi di veluto offri not seta one una cinquatari. Balla suf, sebattari, sidbala l-taħju tal-bizzilla, disatari u xoltan fuq żewġ skudi. 3 skudi. Il-Ħajjat Michelangelo Mallija ried li bil-kont stess juri rispett u fl-istess ħin qiegħed attent għax il-kont jista' jkun għoli ħafna. Il-benestant Claudio D'Amico kien imdaħħal mal-familja ta' nobiltà De Piro. Għax kieku dan il-kont ma setax jinstab fl-arkivi ta' din il-familja. Il-Ħajjat lill-benestant Claudio D'Amico li kien ilu 16-il sena biex jħallas ma rridx li jortaħ jew jurih disrispett, għax il-benestant kellu importanza kbira fis-soċjetà u kien jaf ħafna nies tal-alta soċjetà. Issa dawn il-kontijiet kollha jibdew mill-1715 ma nistax inbiddilhom għax veru għallum li jidru li huma rħas, issa m'hemmx tagħmel huma li huma. La maġġa la miżerja. U kemm ħitlu jaħasra lilu, u kemm ħitlu mhux biss lilu, u lis-sinjuri u lin-nies ta' madwaru u lis-sefturi u għaddejjem ma ħallasniex. Il-snin nistenna biex nitħallas. Kemm ħitlu, u kemm ħitlu jaħasra. Id-dejn mal-benestant Claudio D'Amico, il-Ħajjat kien jaqbel għalih u kien jirrendi. Għax D'Amico kellu parantela u mitħla sew ma' ta' De Piro u Ingwanez u l-qbija u dawk l-oħra tal-alta soċjetà ta' monsinjuri u benestanti oħra. Il-Ħajjat Mallija kien jaf tajjeb li seta' jiftaħar li kien il-Ħajjat ewlieni tal-familja ta' Claudio D'Amico. U dan kien ifisser aktar xogħol. U għalhekk dan id-dej kollu kien qisu investiment għalih. Fil-fatt, l-ewwel kont kien ħareġ fil-15 ta' April tal-1715 u l-aħħar wieħed ħareġ fil-1731. Qed ngħidu 16-il sena. Fil-gwardarobbi tal-Markiż, barra li nsibu dawn il-kontijiet vari li rċevew l-antenati tal-familja De Piro, insibu wkoll qatt ta' ħwejjeġ oħra.
l-bis infushom u fosthom l-Ornella. Min dokumenti ta' żmien l-1738, l-Ornella kienet ukoll popolari anke f'Sqallija. Però kien hemm żewġ tipi ta' Ornelli, dik tas-sinjuri u dik tal-fqar. U kien hemm baħar jaqsam bejnietom. Ara x'lista sabiħa se jkollu is-sinjorija tiegħu Guido D'Amico. Ara kemm se jieħu gost meta jaqra dan il-kont. Drab fin tas-satin u suf. Libsa ta' taħt tas-satin. Libs oħra ta' taħt mingħajr kmien. Drab ieħor fin kollu tas-satin. Txuf għaċ-ċintorini. Għaċ-ċinturini. Biċċilla sewda. U skudi u tari u grani. Satin iswed. U skudi u tari. Sofur mamula minn xjut ġewwa U Firenze. skudi u tari. Nofs libra satin isfar u libsa kollha kuluri bil-fjuri tas-satin u xjut oħra fini. U skudi u tari u grani. U qatt ma titħallas. U xi darba nitħallas! Taka, illi dak qed iġemmanna l-iskudi għal meta nixxier. Dax min għalih li ju dan il-benestant u martu. Issa tassew telgħu il-kontijiet ta' Maestro Mallija? Naf, imma ħallihom jitilaw fuq kollox. Ara kemm qabbattu klijenti ġodda. Ħallih jistenna jew sib ħajja ġdid. Le, ma jistax ikun ħallih jistenna aktar, povero uomo, jeħtieġ nara x'nista' nagħmel. Mela, bħalissa għandi problema. Il-qoton dis-sena ma għamilx. U tal-qbiela għataw lura fil-ħlas u dawk ta' Marsilja. Ma smajt xejn aktar minn għandu, kif vergonja! Makari, jiena jeħtieġ li nara x'nista' nagħmel biex il-Maestro Mallija ma nħallihx jistenna aktar. Naf, imma tieħ il-ħwejjeġ li ma tużax. Għadhom kważi ġodda. Tiħdawk u mhux skudi u grani u tari. Ma liema ħwejjeġ. Għandna gwadarrobba mimlija u ħafna minnhom ma jiġux. Tiħdawk li ma tajnx użajt. U jkollu x-xogħol ġdid u jkun jista' jbieħhom. Sì, un'idea buona. Brillante. Imma Michelangelo, taħseb li xi darba se titħallas? U meta nitħallas, nixxi biċ-ċaraba, niżra xi ħaġa ġo fiha, inrabbi t-tiġiġ u xi moża u jkollna x'niklu. Imma meta l-ħajjat jott il-kont kollu, fl-aħħar tiegħu nsibu wkoll din in-nota. Ne ho ricevuto le sottoscritte partite. Li qed jgħid il-ħajjat u li qed inaqqas mit-total ta' ħlas li rċieva u li din hija interessanti għax is-sinjorija tiegħu D'Amico kien ta' lil Michelangelo Mallija għaġmilu ta' il-bisi tiegħu stess li ma kienx juża biex Michelangelo ibieħħom. U dan daħħal xi ħaġa sew tagħhom, allura ġara li l-ħajjat beda inaqqas mill-kont tat-total ta' 66 skut u ġabu għal 47 skut. Giorgio Psajla Mercante. Dan kien partit. Sistema komuni ħafna f'dak iż-żmien meta il-flus kien ikunu nieqsa. L-aktar meta tirrealizza li 94% tal-popolazzjoni ma kinux jafu kif ser kollhom flus biex jgħixu huma l-familja tagħhom sal-aħħar tas-sena. Kedin rakkolti hawnhekk illum skont il-liġi, qudiemi n-nutar Nicolò Zammit, ix-xhieda Suor Reverenda Clarissa. Insibu nota oħra li tindika li se jkun li Michelangelo Mallija tħallas fl-1738 possibbli li dan ifisser li tħallas wara aktar minn 20 sena. Claudio D'Amico u l-Maestro Michelangelo Mallija. Con i poteri conferitimi mill-Istat, attesto che kiet isir il-ħlas
ta' 47 skud da parte del signor D'Amico verso il signor Mallia. Il contratto, datato 20 febbraio 1738, e timbrat minni u firmat mit-testimoni qui presenti, non può essere sciolto né negato. Il-kont tal-ħajjat ta' Michelangelo Mallia il-benestant Claudio D'Amico jiftħilna tieqa tal-ħajja tan-nies sempliċi ta' 18-il seklu. U dan minn biċċa karta li il-kont.